Minkejja l-problemi kollha lejn l-aħħar tal-leġislatura li għaddiet, is-servizz ta' trasport pubbliku kien beda jingħata spinta l qudiem. Iżda llum minkejja l-wedit kollha li saru u minkejja li telqet l-arriva, issa li trasport pubbliku qed jitħaddem minn kumpanija li waqqaf il-gvern, ftit huma dawk li jgħidulek li s-servizz mara l-aħjar. Das-sajf kull fejn tmur tisma' biss l-istess kliem u tara l-istess xeni. Iżjeda fil-ħin li wieħed jistenna, venet mimli n-nies fi Skana jistennew għal ħin twil, karozzi tal-linja barja kundizzjonata ma taħdimx u vetturi mobbijin aktar milli jifilħu. Dan l-istazzjon irċiva bosta talmenti dwar is-servizz ta' trasport pubbliku propju hawnhekk fil-venda ta' Buġibba. Xi individwi lmentaw għal fatt li l-ACs ma kinux qed jaħdmu. Oħrajn ikkritikaw id-dewmien li kellhom jistennew propju hawnhekk fil-venda ta' Buġibba. Għaldastant aħna ġejna hawnhekk nistaqsu lin-nies kif kienet l-esperjenza tagħhom. I know it here very well, but it's no good about it waiting for the buses, but what can I do? I can't believe your ticket office has got no change, for one, you know. Very reasonably priced, I think it works very well. Sometimes a bit overcrowded, but apart from that, really good. Sono gli orari che sono un po' lunghi, ogni mezz'ora. A volte non si fermano neanche gli autobus perché magari sono pieni. Poi abbiamo trovato una volta che il guidatore non aveva neanche i biglietti da dare, insomma. Però diciamo che possiamo, per le lunghezze che abbiamo, che è vissuto, direi che va bene, insomma. لا ما tantx domna nistennew u l-air condition tiegħu qiegħed jaħdem sewwa. Kien hemm min ikkritika l-fatt li wħud mill-vetturi li bdew jintużaw m'għandhomx aċċess għal persuni b'diżabilità. Nearly an hour because the first two buses were disabled friendly, but there was too packed. But when the other two buses have come, they can't take disability. So we've been waiting over an hour, which is not good for her. But when we do get on them, they are good. It's good that you have got disabled facilities on them. But not good they've been waiting over an hour. Because you see it's not the best weather to be waiting in. Min kritika s-servizz li jingħata u anke l-atteġġjament ta' ċerta xuffiera li nbidel minn sena ilu l-hawn. L-ACs kienu jisom iktar extractors, I mean joħorġu sħana biss milli kesħa FM ma u ġili ndum nistennaħa mhux dejjem u notajt li kien hemm daqsxejn ta' salvaġiżmu iktar fil-ċertu sewqan. Xi persuni qalulna li l-iskeda tas-sajf mhux veru daħlet fis-seħħ. L-istennija issa hija l-operatur il-ġdid tas-servizz tal-linja li wara li għalqet is-sejħa intażel se tkun il-kumpanija barranija Autobuses de Leon. Imma anke hawnhekk in-negozjati bdew fuq sieq ħażina. Biżjara deskritta bħala waħda tinten mill-oppożizzjoni li għamel il-Ministru tat Trasport Joe Mizzi fi Spanja għan din il-kumpanija li issa ntażlet meta s-sejħa kienet għadha miftuħa. Biksur ċar ta' dak li kienet tistipula l-espressjoni ta' interess li ħareġ il-gvern stess. Fi klawżola 10 jingħad li ma jista' jsir ebda kuntatt bejn l-offerent u xi uffiċjal tal-gvern fl-ebda stadju tal-offerta. Ġerom Karwana Ċilja għal Net News mill-venda ta' Buġibba.